Kapitlu 5. U kienet ir-84 sena fil-ħajja ta' Noè illi Henok bin Set miet. Kellu 905 snin meta miet. U fil-179 sena fil-ħajja ta' Noè, Kenan, it-tifel ta' Enos, miet. U l-jiem kollha ta' Kenan kienu 910 snin. U hu miet. U fil-234 sena fil-ħajja ta' Noè, Mahalel bin Kenan miet. U l-jiem ta' Kenan kienu 895 sena. U hu miet. U Ġerad bin Mahalel miet f'dawk il-jiem. Fit-336 sena fil-ħajja ta' Noè. U l-jiem kollha ta' Ġerad kienu 966 sena. U miet. U dawk kollha li mxew wara Jahwe mietu f'dak il-jiem, qabel ma raw il-ħsara li Alla kien qal li jagħmel fuq l-art. U wara li għaddew ħafna snin, fl-480 sena fil-ħajja ta' Noè, meta dawk l-ġil kollha li mxew wara Jahwe mietu minn fost ulied il-bnedmin, u Metuselaħ biss kien fadal, Alla kellem lil Noè u l-Metuselaħ. U qalilhom: tkellmu intom u ddikjaraw lill-ulied il-bnedmin, għajdulhom: dan jgħid Jahwe, duru lura mill-modijiet ħżiena tagħkom u iċħdu l-emejjel tagħkom, u Jahwe idawwar ħsiebu mill-ħsara li iddikjara li għamlilkom sabiex ma sseħħx. Għax dan jgħid Jahwe: araw, natikom perjodu ta' 120 sena jekk idduru lejja u tiġħdu il-modijiet ħżiena tagħkom. Mela jien ukoll indur mill-ħsara li għedtilkom u ma tkunx teżisti, jgħid Jahwe. U Noè u Metuselaħ qalu l-kliem kollha ta' Jahwe lill-ulied il-bnedmin, jum wara jum, ikellmuhom konsistentament. Imma ulied il-bnedmin ma semgħux minnhom. Lanqas inklinaw widnihom għal kliemhom u kellhom rashom qiebsa. U Jahwe tom perjodu ta' 120 sena waqt li qalilhom: jekk jerġgħu jiġu lura, imbagħad Alla jissobbih mill-ħsara biex ma jeqridx l-art. Noè bin Lamek għad lura milli jieħu mara f'dawk il-jiem biex tilet ulied, għax hu qal: żgur issa Alla ser jeqret l-art għal daqstant jien għandi nilet ulied. U Noè kien raġel ġust, kien perfett fil-ġenerazzjoni tiegħu u Jahwe għażlu biex iqajjem nisel miż-żerrija tiegħu fuq wiċċ l-art. U Jahwe qal lil Noè: ħu mara għalik u ilet ulied, għax jien rajtek ġust qudiemi f'din il-ġenerazzjoni. U int se tkabbar nisel u wliedek miegħek fost l-art. U Noè mar u ħamara. U għażel lil-Naama bint Henok u hi kellha 580 sena. U Noè kellu 498 sena meta ħal lil-Naama b'martu. U Naama tqalet u wildet iben u semmih Ġafett għax qal: Alla kabbarni fl-art u hi reġgħet tqalet u wildet iben u semmih Sem għax qal: Alla għamil nifdal biex ikabbar nisel fost l-art. U Noè kellu 500 meta Naama wildet il-Sem. U s-subin kibru u marru fil-modijiet ta' Jahwe, f'kull ma Metuselaħ u Noè missierhom għalmuhom. U Lamek missier Noè miet f'dawk il-jiem, iżda fil-verità ma marx b'qalbu kollha fil-modijiet ta' missieru, u hu miet fil-195 sena tal-ħajja ta' Noè. U l-jiem kollha ta' Lamek kienu 770 sena u hu miet. U wlied il-bnedmin kollha li kienu jafu lil Jahwe u dawk kollha li mxew wara Jahwe mietu f'dik is-sena biex ma jarawx l-ħsara li Alla kien sejjer iġib fuq ħuthom u qrabathom, hekk kif hu kien iddikjara li jagħmel. F'dak iż-żmien Jahwe qal lil Noè u lil Metuselaħ: oħorġu
u għajdu lill-uliet il-bnedmin il-kliem kollu li nettilkom f'dawk il-jiem. Forsi ma tafx kif huma jduru mill-modijiet ħżiena tagħhom u jien jissobija tal-ħsara u ma nġibix. U Noè u Metusela ħarġu u qalu f'udnejn uliet il-bnedmin dak kollu li Alla kien qal li jikkonċerna lilhom. Imma uliet il-bnedmin ma ridux jisimgħu. Lanqas ma ridu jinklinaw udnejhom għad-dikjarazzjonijiet tagħhom. U kien wara dan li Jaħwe qal lil Noè it-tmiem ta' kull ħlejqa qiegħda qudiemi u minħabba l-imejjer ħżiena tagħhom u wara jien ħaneqret l-art. U huwa li kien jam ta' ċipress u mur f'ċertu post u ibni arka kbira u qiegħda f'dak il-post. U tagħmilha hekk 300 drieħ tul, 50 drieħ wisa u 30 drieħ għoli. U int għandek tagħmel bieb għalik miftuħ fil-ġenb tagħha u tispiċċa drieħ il fuq u tiksija minn ġewwa u minn barra bil-qatran. U warani, jiena ser nibgħat dulluvju ilma fuq l-art u kull ħlejqa tkun meqruda minn taħt ismewwiet u kull ma jinsab fl-art jinqered. U intu darek tmorru tiġbru 2 minn kull ħlejqa ħajja, raġel u mara, u tġibuhom fl-arka biex tqajmu nisel minnhom fuq l-art. U aħżen għandek kull ikel li tikel minn l-annimali kollha biex ikun hemm ikel għalik u għalihom. U int għandek tażel għal uliedek subien 3 ġbejbiet mill-bniet tal-bnedmin u huma ikunu mart ta' uliedek. U qam Noè u bena l-arka fil-post li Alla kien ordnalu. U Noè għamel kif kien ordnalu Alla. Fil-595 sena tiegħu Noè beda biex jagħmel l-arka u għamel l-arka f'5 snin kif Jaħwe kien ordnalu. Imbagħad Noè ħa it-3 ibniet ta' Eljakim bin Metusela biex ikunu id-nisa ta' wliedu kif Jaħwe kien jikmanda lil Noè. U kien f'dawk iż-żminijiet li Metusela bin Henok miet. Kellu 960 sena mal-mewt tiegħu. Tmiem il-kapitlu.